L-Awtorità Maltija għat-Turiżmu nediet pjan strateġiku ġdid għal Blue Lagoon f'Kemuna b'mira li tħares l-ambjent delikat taż-żona u fl-istess waqt tagħmilha aktar aċċessibbli b'mod aktar sostenibbli. Il-pjan qed jitfassal b'kollaborazzjoni ma' kumpanija ta' diżinjaturi li jinvolvu fost oħrajn it-tisbieħ tal-infrastruttura, it-titjib tas-sanità u l-ħolqien ta' spazji għal mistrieħ. Blue Lagoon magħrufa l-ilmijiet ċari tagħha hija żona protetta u hija destinazzjoni turistika ewlenija. Il-pjan jimmira li jnaqqas l-impatt tal-attività umana b'miżuri bħal tnaqqis fin-numru ta' viżitaturi kuljum u limitazzjonijiet fuq l-operat tal-laneċ b'dawn se jidħlu fis-seħħ mis-sajf li ġej. Dan fil-waqt li għatta interventi oħra huma skedati għas-sena d-dieħla. Id-diżin tal-proġett se jkun ibbażat fuq materjali naturali u tradizzjonali li jirrispettaw il-pajsaġġ ta' din il-gżira fil-waqt li jiżgura aċċess għal persuni b'diżabilità. Se jsir titjib fil-modijiet fil-waqt li l-ħwienet tal-ikel u x-xorb se jiġu riorganizzati. Se jinħoloq ukoll ċentru ta' informazzjoni u sar fil-waqt li l-iskop ewlieni u li titnaqqas id-diżordni viżiva u li jinħoloq ambjent aktar sigur. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għat-Turiżmu Jim Burge qal li jeħtieġ mentalità ġdida lejn Kemuna hekk kif hija post fraġli u uniku li għandu jiġi protett b'serjetà. Dan fil-waqt li l-Kap Eżekuttiv tal-MTA Karlo Mikallef qal li l-pjan jissodisfa l-għanijiet tal-istrateġija tat-turiżmu sal-2030. Il-pubbliku kif ukoll l-NGOs ambjentali se jiġu involuti fil-proċess ta' konsultazzjoni hekk kif id-diżinijiet lestew fil-ġimgħat li ġejjin.